Infrastructure Malta ħabbret il-ftuħ ta' rotot ġodda marbutin mal-proġett tal-mini ta' Ħarkirkop viċin l-ajruport. Mis-sibt huwa ppjanat li tibda tintuża l-flyover li temporanjament se tkun użata fid-direzzjoni opposta, jiġifieri flyover se tibda mill-mini ta' Ħarkirkop u tieħdok lejn Ħalluqa jew Ħall-Qormi. Rotta oħra li se tinfetaħ se tkun ir-rotta ġdida li tieħdok mill-Gudja u tmur fid-direzzjoni lejn Ħalfar jew l-ajruport. Infrastructure Malta ħabbret ukoll li se ssir aktar faċli għal vetturi li jkunu ġejjin mid-direzzjoni ta' Ħalfar, l-ajruport u l-Port Ħieles permezz tal-mini ġodda li jgħaddu minn taħt ir-roundabout u jibqgħu għaddejjin għal Ħalluqa u Ħall-Qormi. Se jkun possibbli wkoll li kull min ikun ġej mill-mini ta' Ħarkirkop ikun jista' jdur mar-roundabout u jsuq lejn Ħalfar u l-ajruport. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon fakkar lil pubbliku li dan il-proġett għadu sit ta' kostruzzjoni u għalhekk huwa importanti li wieħed isuq skont ir-regolamenti tat-toroq u jkun jaf minn qabel it-tibdiliet. Qal ukoll li se jkunu qed jitwaħħlu t-tabelli l-ġodda. Dan il-proġett qed isir b'investiment ta' 18 miljun euro u l-maġġoranza tax-xogħlijiet qed isiru bil-lejl biex inaqsu l-inkonvenjenzi kemm jista' jkun. Il-proġett huwa mistennijiet lesta f'April li ġej.